L-atleta Malti Nila Ġus ħabbar li se jipprova jerġa' jikser rekord dinji fl-awm. Dan hekk kif din id-darba l-isfida se tkun li huma madwar Malta Għawdex u Kemuna f'rotta li tkopri madwar 160 km. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-klabb tal-water polo ta' Taxbiex, Ġus spjega li l-isfida se ssir f'Settembru skont il-kundizzjonijiet tat-temp. Huwa mistenni li hawn ma tieħu madwar 3 ijiem. Jekk jirnexxi Ġus se jiksor ir-rekord li diġà għandu għall-itwal ma mingħajr waqfien mingħajr assistenza. Nila Ġus irrikonoxxa l-isfidi tas-sena l-oħra meta kellu jaqaf minn hawn ma' simili fi Spanja minħabba l-ammont kbir ta' bram fl-ibħra li kienet jom fihom. Għal din id-darba t-taħriġ tiegħu kien aktar intensiv minn qatt qabel u jinkludi sessjonijiet ta' hawn ta' 10 sigħat 4 darbit fil-ġimgħa fl-qel tas-sħana tas-sajf Malti. L-awma ta' Nila Ġus m'għandix biss lan li tistabbilixxi rekord dinji, iżda wkoll li tqajjem kuxjenza dwar l-istat tal-ambjent marittimu madwar Malta. L-NGO ta' Nila Ġus Wave of Change qed tissieħab mal-NGO Żibel li se jkunu qed jikkoordinaw tindif tal-kosta madwar il-Gżejjer. Dawn l-inizjattivi qed ikunu mirati biex jinkoraġixxu l-pubbliku jusem fit-tindif tal-kosta b'enfasi fuq ir-riċiklaġġ u l-produzzjoni ta' prodotti sostenibbli. Intant il-preparazzjoni ta' Nila Ġus tinkludi wkoll taħriġ mentali u fiżiku fejn huwa appoġġjat minn tim ta' madwar 25 volontier u professjonist. Dawn jinkludu tobba, osservaturi tal-awma, navigaturi, skippers u nutritionists li se jassiguraw li jibqa' f'saħħtu matul l-isfida kollha.